Pollak ta' 22 sena jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara li qabes minn fuq it-tieqa ta' dwejra f'Għawdex. Il-każ seħħ l-ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart. Jidher li wara li l-ġuvni qabes u ġie fil-baħar beda jitlob għall-assistenza peress li kien sofra xi ġrieħi. U ngħata l-ewwel għajnuna minn xi persuni li kienu jinsabu fil-viċin. Il-Pollak ittieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex permezz ta' ambulanza filwaqt li bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa li japponta inkjesta fuq il-każ. Tfajla ta' 18-il sena li tgħix f'raħal ġdid weġġed gravi wara li kienet involuta f'inċident hit and run li seħħ il-ġimgħa fil-11 ta' filgħaxija fi triq ix-Xatt tal-Pjetà. Il-persuna li kienet qed issuq il-karozza allegatament waqfet għal ftit ħin biex tara x'ġara, iżda wara ddeċidiet li tibqa' ssuq. Il-pulizija qalet li mad-daqqa it-tfajla spiċċat mixħuta mal-art fejn aktar tard ittieħdet lejn l-Isptar Mater Dei għal kura. Matul il-lejl il-pulizija rnexxielha tagħmel kuntatt mas-sewwieq waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.